Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. F'ġurnata b'xemx tiżreġ eluf ta' familji Maltin u Għawċin irħewla lejn il-Park tas-Salina għal attività ambjentali bl-isem ta' Wirt in-Natura. Fost id-diversi attivitajiet kien hemm logħob għat-tfal, wirjiet, sessjonijiet ta' tħawwil ta' pjanti, mużika u ħafna iktar, fejn il-kbar kif ukoll iż-żgħar setgħu igawdu lil xulxin. Preżenti kien hemm ukoll diversi entitajiet ambjentali u kif kulħadd jistenna gabbani tal-ikel ma naqsux. One News niżel sa San Pawl il-Baħar fejn kien hemm bosta bitbissima fuq fommhom li qalu kemm qed jieħdu pjaċir li għandhom spazju ieħor fejn it-tfal tagħhom jistgħu jagħmlu xi ħaġa differenti minn tas-soltu. Bosta saħqu wkoll kemm huwa importanti li jkun hawn mezzi ta' informazzjoni dwar kif pajjiżna qed joħsib l-ambjent. Ġejt hawnhekk mal-familja u ġibt it-tfal ukoll biex ma jqgħodux dejjem fuq kompjuter affarijiet hekk, hawn affarijiet sbieħ u dejjem ikunu iżjed attivi mhux computers u affarijiet hekk għalkemm kollox importanti. Qed jieħdu pjaċir ħafna x'apparti li hawn fejn toqgħod speċi u ġibna xi ħaġa tal-ikel u hekk. Hawn dawk li gabbani vera jitalmu qed jagħtu xi affarijiet hekk u jieħdu gost. Ġejna bħala piknik għat-tfal u hekk kif ġejna u fuq inżilna saw xi ħaġa għat-tfal jieħdu pjaċir bihom. I came to just check out the event and it's so fun learning about all this type of conservation and environmental protection here. It's a really fun event for everyone to come be part of. Aħna ġejna ġurnata ma' tfal mal-familja. Minflok li jgħodu dejjem fuq il-kompjuter u hekk. Ħriġnihom hawn kien hawn dell-attività u ġibnihom saw. Pjaċir bordira hawnhekk fis-setta tisimgħu diski. Ġejna hawnhekk illum biex mal-familja kollha biex nagħlmu l-uliedna wkoll fuq affarijiet kien hawn fuq il-polin u fuq affarijiet oħra ħawlu wkoll u ħadna pjaċir hawn atmosfera sabiħa u l-mużika u aħna morru fejn nieħdu pjaċir. Tfal ċkejknin ukoll tkellmu magħna dwar ġurnata dominata minn diversi logħob u attivitajiet. Veru biċir u hawnhekk kien very amazing hawn. Bil-ħafna activities għat-tfal biex jilagħbu, ħabbas and art experiments, games, ukoll ħafna iktar. Qegħdin hawn nilagħbu l-logħob u nilagħbu l-bandli moħħti. Qed nieħu ħafna gost u qed nagħmlu piknik bħalissa mal-familja. Il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Steve Ellul, esprima sodisfazzjon li tara l-familji jgawdu n-natura u jqattaw ħin ta' kwalità flimkien. Kuntent ħafna li qegħdin naraw it-tfal, il-familji tagħna f'wieħed mill-parks iżbieħ li għandna f'pajjiżna għaliex huwa hekk kif nuru s-sabiħ ta' pajjiżna. U sabiħ ħafna wkoll li naraw ħafna attività għaddejja minn entitajiet differenti li qed juru dak kollu li qed nagħmlu għall-ambjent Malti.